Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Sas-sajf li ġej, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma se tlesti il-proġett tal-innovazzjoni fuq il-ġibjun fin-Naxxar b'investiment ta' 3 miljun euro. Dan tħabbar waqt żjara li għamlet fuq il-għan tax-xogħol il-Ministru responsabbli Mirjam Dalli. Dan il-ġibjun li jesa madwar 25,000 metru kubu ta' ilma ilu mibni mill-1938 u jkopri il-parti ċentrali tal-pajjiż. Preżenti fuq il-post kien hemm ukoll il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni Kalċilja li spjega x-xogħlijiet li huma maqsumin f'żewġ fażijiet. Fej saret waqgħ tas-saqaf tal-ewwel nofs tal-ġibjun, issa ħinbena ħajt f'nofs il-ġibjun eżatt biex inkun jista' jintuża t-tieni nofs tal-ġibjun. Biex ovvjament aħna nżommu bħala riserva għalli issa jinqala bħala pajjiż biex ovvjament dejjem niżguraw il-provvista tal-ilma għall-klijenti tagħna. It-tieni fażi mbagħad qed naraw li jsir ix-xogħol viċi versa, ġifieri qed naraw li ntela l-ilma fl-ewwel parti tal-ġibjun fl-ewwel nofs tal-ġibjun li ħajkun lest imbagħad u jsir itwaqqih u rinnovar assolut fit-tieni stadju mbagħad. Biex imbagħad finalment il-ġibjun ħajkun equipped bil-pannelli solari kapaċità ta' 600 kW peak. Il-Korporazzjoni għas-Servizz tal-Ilma ilha għaddejja bi proġetti simili u diġà tlesta il-ġibjun f'Ħalluqa waqt li se jsir xogħol fuq dawk fil-Fiddien u f'Taqali. Dan bħala parti mill-Pjan Nazzjonali b'investiment ta' 310 miljun euro mifrux fuq 10 snin. Dwar dan ikkummentat il-Ministru Mirjam Dalli. Dan il-pajjiż huwa wieħed mill-ftit pajjiżi anke fl-Unjoni Ewropea li għandu pjan ta' investiment propju fejn jidħol is-settur tal-ilma. Aħna għandna settur tal-ilma li huwa b'saħħtu, però rridu inkomplu insaħħu dan is-settur daqshekk importanti għall pajjiż għaliex din hija riżorsa importantissima għall pajjiż bħal tagħna.